Dinja poddana numru 500 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-poddana llum se nisimgħu minn għandox Kelly Buzuttil, kapitlu 13 flimkien ma' Joe Demicoli u Tanisha. U biex nibdew illum din minant Nadina Ksisa. Insir parti ramla wahda fil-plajja ma rridx sen mill-frott tal-art unfuħli idfini ħassarni insini Wasalna l-500 poddata fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant u naħseb
ħadd iktar minni ma jista' jemmen illi wasalna għal 500 edizzjoni. Għaddew 12 sena meta bdiet din is-sensiela ta' poddati propju f'Novembru tal-2005 kienet ixxandret l-ewwel waħda u tistgħu issibuhom il-poddati kollha il-500 li huma issa permezz tal-website personali tiegħi illa ssibuha fuq ToniSant.com. Illum ftaħnija b'silta speċjali ħafna fil-fatt. Hija cover version ta' b'silta ġdida li ħarġet propju ftit tal-ġimgħat jew sa ftit tax-xhur ilu fl-album il-ġdid tal-grupp Brodu oriġinarjament li jismu Tfejt. Din il-verżjoni mingħand Nadina Ksisa jisimha Miegħek Immur. Il-video ta' din is-silta li tistgħu taraw ukoll permezz ta' ToniSant.com huwa magħmul minn Chris Mallija li jagħmel ukoll il-video għas-silta li jmiss. Dawn huma Tix u din hija True Love Will Let You Go. When I woke, I was lying on this luxurious sofa where I know this fragrance of flowers. Don't you know I'm falling down to earth. If you follow, stand tall. Without true love, I know we'll never fall. Don't you know true love will let you go? True love will let you go. True love will let you know. True love, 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 love will let you go. True love will let you know. True love, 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 love will let you go. You never know if you're open in your heart, and it would show when you go. This fragrance of flowers, don't you know I'm falling down to earth. If you follow, stand tall. Without true love, I know we'll never fall. Don't you know true love will let you go? True love will let you go. True love. True love will let you know. True love, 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 love will let you go. True love will let you know. True love, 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 love will let you go. You would cure the pain, send it hurrying away. I'll fall for a life on the road. True love will let you go. True Love Will Let You Go minn għandax u l-poddata ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant mhux biss hemm dik il-website illi semmejtilkom u li nsemmilkom dejjem jiġifieri ToniSant.com imma huwa mod mill-aktar faċli biex tagħmlu kuntatt miegħi permezz ta' ToniSant.com jew inkella jekk tippreferu tistgħu anke issibuni permezz tal-Facebook, il-Twitter, l-Instagram, il-YouTube minn fejn din il-poddata għal dawn l-aħħar 66 edizzjoni toħroġ permezz ta' video ukoll. Imma anka matul is-snin kien hemm modi oħra kif kontu tistgħu tikkontattjawni u dawn m'għadhomx jeżistu bħal pereżempju jew inkella m'għadhomx jeżistu b'mod popolari bħal pereżempju bħalma kien il-MySpace pereżempju tiftakruh dak.
Ħalli ngħaddu għal aktar mużika x'għandna wkoll aktar materjal sintendi fil-poddat tal-lum. Kantanta ġdida li ma jidher li qatt inkludejniha f'din is-sensiela ta' poddati jisimha Kelly Busuttil. Is-silta tagħha hija Until We Meet Again. The laughs, long talks and all the laughter. From amusingly posing in front of the mirror, you grew into a real motivator. You gave this world a gift, my friend, and I share your joy until we meet again. Kelly Busuttil hemmhekk fuq Steel Pop Rock bis-silta Until We Meet Again. Fadalli ftit biex ngħidilkom Until We Meet Again, jiġifieri sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra għax fadalli żewġ silti oħra x'ninkludi fil-poddat tal-lum. Hawnhekk forsi kun tajjeb anke li nfakru fir-rabta li għandna mal-Malta Music Memory Project kif konna nafuh mingħand il-Malta Media Memory Preservation fuq m3p.com.mt fejn inżommu l-memorji ta' dak li għaddej biex meta il-preżent isir il-passat, jiġifieri fil-futur, għandna nkunu nistgħu forsi niftakru xi ħaġa minn dak li nkunu għaddejna minnha u fost l-affarijiet li qed nittama li nkunu nistgħu anke niftakru huma dawn il-500 edizzjoni ta' Mużika mod ieħor permezz ta' m3p.com.mt sibu dettalji kollha dwar dawn il-500 poddata apparti permezz ta' ToniSant.com. Il-duo tal-hip hop kapitlu 13 nisimgħuhom regolarment f'din is-sensiela ta' poddati u minn żmien ħażbin anke nisimgħu xi silta ħafna drabi umoristika wkoll mingħand Joe D'Amicoli. Issa ikkollaboraw flimkien u din hija
is-silta tagħhom. Huwa l-ikwalazzjonik, il-qaħba milli kollha tik, kemm seddum tipprova tnik, għad issib kappell jiġik, għad issib kappell jiġik, kemm seddum tipprova tnik, il-qaħba milli kollha tik, huwa l-ikwalazzjonik. Għad ma għandek taq tal-bajt biex tinkil il-mara, għalix l-istess bajt ibamblu lek fuq wara. Għad mandek tamel bsaten fil-roti, jek tikbirlek rasek taf tisplodi. Għad mandek tara n-nis dubbin minn ċejn aħjar minnom jek tinżarwin. Għad mandek tmur taħra fejn inti stess ix-xommu, fl-istess ħin jen marridux dak tijak tista' żommu. Min jobżoq fis-sema jieġi f'wiċċu, min jixtieq id-deni ix-xommu jinten da spaċiċu. Huwa l-ikwalazzjonik, il-qaħba milli kollha tik, kemm seddum tipprova tnik, għad issib kappell jiġik, għad issib kappell jiġik, kemm seddum tipprova tnik, il-qaħba milli kollha tik, huwa l-ikwalazzjonik. Ħarsu fuq ġewwa s-siġra jaf issibu l-sakkew, parasit imsakkar f'toqba dejjem mitfun hemm ġew. Ħadd ma qallek tħallat ir-rispett mal-fama ta' triq, jgħaddi kemm jgħaddi żmien induna li qatt minn set fiq. Tuħ bis-sieq x'hekk jiġri meta qatt ma titgħallem, meta tħoss li inti jalla tkun trida ta' fuq li mallem. Inti skemer borza demel trid tinsteħed issa bil-mod il-mod forsi xi darba nfehmek. Sa dan it-tant ħanibqa' miexi naqra l-qudiem, għal kull darba li rajtuna qatt ma naqas il-kliem. Dak mhux dak li mħarbat illi kien magħna ġewwa l-iskola, jekk tgħid noftakel moħra il-patata ssirlek vjola. Għax bixxut l-intik li Islanda kollu trid tfarfru, kon naf li minix Kristu mhux ħanqajmek bħal Lażru. Issa fimtni? Għax fimtni? Kif? Fimtni? Barra, next please. Huwa l-ikwalazzjonik, il-qaħba milli kollha tik, kemm seddum tipprova tnik, għad issib kappell jiġik, għad issib kappell jiġik, kemm seddum tipprova tnik, il-qaħba milli kollha tik, huwa l-ikwalazzjonik. Ejja law għalli nisnu ftit, naħseb illi blajt is-sofa tal-fix kont tal-MB, li kellek il-bajt kont iġi tajli f'wiċċi, mhux minn fuq. Kien biex ma turisti, għax issa ġbajt nisma dal-komedji, issa kull ma jonqos xeba sodda mbagħad pipi, inprintix bħali u jemminix bħalek, għalek issa minna u budu. M'għandek paroli fil-vojt. Il-kollaborazzjoni ta' Joe D'Amico li hemmhekk flimkien mal-kapitlu 13 u il-baqra, jew nkella il-baqra milli kollha tik. U biex nagħlqu il-poddata tagħna llum ħassejt li ikun xira li nagħmel xi ħaġa li meta kont tifel żgħir tal-anqas niftakara tiġri kull jum meta jiftaħu jagħlaq l-istazzjon ta' Television Malta li dak iż-żmien kien l-uniku stazzjon ta' television fil-pajjiż, apparti naturalment l-istazzjonijiet tar-Rai mill-Italja. U dan kien illi jindaq l-innu Malti fil-bidu ta' meta jiftaħ l-istazzjon u meta anka jagħlaq l-istazzjon. L-istazzjon kien jiftaħ fis-6 u jagħlaq madwar il-11 jew 11 nofs ta' bil-lejl ħafna drabi. Is-silta li se nisimgħu issa hija minant Tanisha u dan huwa l-innu Malti.
bil-verżjoni ta' Tanisha tal-Innu Malti ħana ġena f'tmiem tal-500 poddata fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Jiena ma fadalli xejn ħlif nistidinkom li tingħaqdu miegħi għal poddata li jmiss li tkun il-501 f'din is-sensiela ta' mużika mod ieħor. Sa nerġgħu niltaqgħu fakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com u minn qalbi nawguralkom is-saħħa.